bħal ma kien previst frapport mux uffiċjali xurilu l-lum għanna konferma uħra jekk għad kien emżonna li gvern laburista jgħat jisra l-familji Maltin madwar 6.50 miljon euro fis-sena fiħlasijiet zejda fil-kontijiet ta' dawnu l-ilma. Din il konfermata sal ftit tal-jiem wara l gvern laburista fil-budget ammetta li għet jisraq l-familji Maltin u għawċin. Għawnek, il-gvern reġa għalli li se kif se jranġa din l-anomalija, izda sallum għadu għet jisraq l-poplu Malti għalix għadu ma sabx soluzzjoni għal-problemi li ilu jajt li se solvi sam 2018 Net News istaqsa lill-Ministru tal-Finanzi Klajt Karwana u l-Ministru tal-Enerġija Mirjam Dalli fl-aħħar jiem din is-sitwazzjoni fejn iż-żewġ ministri sqar Romana li l-Gvern Laburista mhux ser ikun qed jagħti l-flus lura lil dawk kollha li ħalsu żejjed tal-konsum tagħhom. B'kuntrast tal dan fistqarrija wara li wasted il-konferma tal-Auditur Ġenerali il partit Nazzjonalista reġa' li jekk jingħata l-fiduċja Gvern ġdid Nazzjonalista jrod lura aktar minn 50 euro fiħla Għassi żejda li saru u għadu għed isiru sal-ġurnata tal-lum.